Bl-MSC Meraviglia sorġut fil-Port il-Kbir, l-4 filgħodu il-Valletta Cruise Port iċċelebra s-700,000 passiġġier li wasal f'Malta permezz tal-cruise liners. Numru li mistenni jikber hekk kif qed ikun stmat li sal-aħħar tas-sena dan jitlaq għal 780,000 grazzi għal 340 vjaġġ. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li s-suċċess mhux mistenni jaqaf hawn. Għas-snin li ġejjin se nkunu qed inżidu nintensifikaw l-effort tagħna mal-operators u mal-Valletta Cruise Port biex inżidu dak li jgħidulhom il-fly cruise. Ġifieri, dawk in-nies li jiġu Malta bl-ajruplan joqogħdu hawnhekk jumejn 3 ijiem u jitilqu mill-cruise minn pajjiżna. Qed inħejju numru ta' pjanijiet f'dan ir-rigward u konfidenti li di tkun inizjattiva pożittiva li tibni fuq it-tajjeb li qed isir. Karlo Mekallef, il-kap uffiċjal tal-marketing tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, spjega kif għaddejja ħidma sabiex iktar turisti jerġgħu iżuru pajjiżna. Dan billi jibbenefikaw minn skontijiet mogħtija mill-lukandi u linji tal-ajru biex jerġgħu jiġu Malta fix-xitwa. Dan ħanibdew nippromovuh fil-ġimgħat li ġejjin ħalli min ikun iżżar Malta oġbitu u ħafna minnhom toġobhom Malta, 80-90% ta' dawk li jiġu on a cruise jgħidu kemm kienu sodisfatti u sabu ħafna iżjed mill-istennew. Ikollhom l-opportunità u l-inċentiv għax għalhekk jingħataw dawn il-special promo codes, dawn id-discounts biex jiġu lura Malta mal-familja tagħhom u mal-ħbieb fix-xhur tax-xitwa. Il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port Stephen Xwiereb qal is-sena li għaddiet l-industrija tal-cruise liners iġġenerat 94 miljun euro fl-ekonomija Maltija. In-nota li l-ħidma sabiex waslet għal dak li kien iċċelebrat l-4 filgħodu involvit operaturi oħra sabiex jintlaħqu l-aspettattivi tal-klijenti permezz tal-Malta Cruise Network. Per eżempju, tiswit ta' bankini, tindif ta' toro, eccetera. Dak mhumiex fil-kontroll tagħna, però aħna rresqu l-elementi tagħna biex il-gvern mbagħad jagħtwhom. U fil-fatt, bis-saħħa tal-gvern li qed jagħtwa dawn l-affarijiet, il-prodott Malti dejjem jimprovja, dak jirriżulta li l-passiġġier ikun iktar sodisfatt u meta jmur lura u jirrapporta kif kienet il-ġurnata tiegħu lil vapur, jagħtina customer ratings għolin biex bekk aħna nibqgħu wkoll dejjem fuq l-itinerarju tal-vapur. Is-suċċess irreġistrat minn pajjiżna kien iċċelebrat ukoll minn koppja li kienet fuq l-MSC Meraviglia hekk kif ġew magħżula bħala 700,000 passiġġier u nataw btala ta' 30 f'pajjiżna.